L-investigazzjoni tal-Pulizija fil-każ tal-logħba ta' Malta kontra l-Montenegro hija waħda mifruxa ħafna u ma tinvolvix biss iż-żagħżugħ li tressaq il-qorti l-erba' u plejers ta' tim nazzjonali ta' taħt il-21 sena. Għajnejn il-Pulizija qegħdin ukoll fuq nies magħrufa fiċriki kriminali, b'uħud diġà nstabu ħatja ta' reati serji oħra. Fost dawk li huma suspettati hemm ukoll persuna li diġà kellu każ brabta mal-tbabbis tal-logħob fil-futbol. Sansitra dawn il-persuni kienu interrogati u mhux esklus li jitresqu l-qorti fis-sigħat li ġejjin. Sorsi viċin investigazzjoni sansitra konfermaw li seta' kien hemm iktar minn grupp wieħed li kienet jipprova jinfluwenza r-riżultat tal-logħba. Logħba ta' taħt il-21 sena li fiha ntlabu flejjes kbar. Xi ħaġa li b'sistemi li jintużaw illum biex isegwu x'ikun qed jintlab kompli tiżżid is-suspetti. Dwar dan il-każ, żagħżugħ ta' 20 sena tressaq il-qorti l-erba' akkużat b'tixħim huwa wieġeb mhux ħati, iżda l-prosekuzzjoni ma laqgħetx it-talba l-ħelsien mill-arrest tant li baqa' arrestat. Quddiem il-Maġistrat Aron Buġejja l-Ispettur Prosekutur żvela kif il-Pulizija kienet marfa sa minn qabel il-logħba li kien hemm suspetti ta' tbabbis fil-logħba kontra l-Montenegro u anke dik li ntlabet it-tlieta kontra r-Repubblika Ċeka. Id-difiża ta' żagħżugħ li tressaq il-qorti li huwa ħabib ta' bosta plejers tat-tim qalet li f'dan il-każ huwa biss ħuta żgħira.